ta' kontradizzjoni li aħna qegħdin nesperjenzaw fl-Ewropa hija din. Minn banda għandek dal-esodu ta' nies li jitilqu mill-Knisja, joħorġu mill-Knisja. Però mill-banda l-oħra, ma nafx kemm intom aware tagħha din il-ħaġa, però tistgħu tidħlu fuq l-internet u tfittxu, il-kappelli tal-adorazzjoni perpetwa li qegħdin iqumu ngħidu bħal mushrooms. Fl-Ewropa, f'daw il-pajjiżi, fl-Ewropa. Jiġifieri nies illi jagħmlu esperjenza personali ta' Ġesu u jħossu l-bżonn illi jmorru jaduraw lil Ġesu. Jmorru jqattaw ħin f'riġlejh, ibusuh, jadurawh. Il-moda għandha din il-mentalità tal-moda tiskanta kemm tidħol fina. Ġifieri jiena nista' ma nkunx moħħni fil-moda, m'iniex libes tal-moda, imma però jista' jkoll il-mentalità tal-moda u aħna wkoll jista' jkollna l-mentalità tal-moda. Il-moda li llum nisimgħu b'daw il-kappelli tal-adorazzjoni u allura niftħu kappella tal-adorazzjoni. Niftħu kappella tal-adorazzjoni, Ġesu Ewkaristija jkun qiegħed hemmhekk espost, però tidħol u fil-kappella ma ssib il-ħadd. Dik mhijiex kappella tal-adorazzjoni għax l-adorazzjoni jagħmlu għan-nies illi jaduraw, ma jagħmilx Ġesu espost. Jekk ma jkunx hemm nies illi qegħdin jaduraw, imma tiskanta nistaqsi li l-nifsijena. Imma kif f'Malta fejn għall-grazzja tal-Alla tanna il-knejjes tagħna mimlijin bil-nies. Għadna mhux maddejniex għal kollox f'dak l-istat fej ikollna nagħlqu l-knejjes għalkemm qegħdin innaqsu l-quddies. U nbijaw il-knejjes għax m'għandniex biex inżommhom m'hemmx nies li qegħdin imorru jipparteċipaw fl-Ewkaristija. Imma kif allura f'Malta għad lanqas għandna kappella waħda tal-adorazzjoni perpetwa fejn jkollok jiġifieri f'Muni fejn jkollok katina ta' nies 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa ma taqtaqat b'nies wara l-ieħor, wieħed wara l-ieħor jaduraw lil Ġesu fl-Ewkaristija. Stramba. Stramba sa ċertu punt. Għaliex? Jista' jkun li aħna il-mod kif niċċelebraw l-Ewkaristija ma niċċelebrawiex bi spiritu ta' adorazzjoni, ġifieri l-ispiritu ta' adorazzjoni mhux qiegħed fina. Ħarsu lejn il-mod kif niċċelebraw l-Ewkaristija aħna. Il-Qudiesa tal-Ħadd. Ħarsu. Kemm tara nies jinżlu għall-kubtehom pereżempju. Hawn ċerti parroċċi fejn jista' jkun il-mod kif qegħdin jagħmluha diffiċli biex in-nies li jinżlu għall kubtihom jagħmlu għatt ta' adorazzjoni imqar waqt il-konsagrazzjoni u allura jibqgħu bil-wieqfa. Hu pereżempju il-mumenti ta' skiet, il-mumenti ta' ġabra, ta' adorazzjoni. Fejn huma l-mumenti ta' skiet fil-quddies tagħna? Biex ma nsemmix ġifieri xi kultant l-ambjent illi tiddubita jekk intix qiegħed issuq jew inkella intix qiegħed f'ċelebrazzjoni Ewkaristika. Għaliex jekk aħna ma niċċelebrawx l-Ewkaristija bi spiritu ta' adorazzjoni, allura mhux għajb illi aħna ma nsibux, ma nħossux il-bżonn li aħna mmorru nagħmlu adorazzjoni ta' Ġesu fl-Ewkaristija fil-kappella tal-adorazzjoni. Jekk aħna ma nadurawx lil Ġesu fil-passjoni, fil-mewt u fil-qawmin tiegħu mill-mewt, għax din hija l-Quddiesa. L-Quddiesa hija t-tiġdid tal-dan is-sagrifiċċju ta' Ġesu, il-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu, Ġesu li jingħata għalina fl-Ewkaristija. Jekk aħna dan il-mument ma niċċelebrawx bi spiritu ta' adorazzjoni, allura mhux għajb illi ma nħossux il-bżonn illi mmorru nadurawh lanqas fil-tabernaklu fil-kappella tal-adorazzjoni. Jekk aħna ma niċċelebrawx l-Ewkaristija, l-Quddiesa bi spiritu ta' adorazzjoni, allura ma nistgħux inħossu l-bżonn illi inkomplu naduraw lil Ġesu fl-Ewkaristija. Infittxu l-ħin ta' intimità miegħu anke barra l-Quddiesa fl-Ewkaristija.